Anzjan ta' 84 sena tilef il-battalja mal-COVID-19 u huwa t-tielet vittma tal-coronavirus f'pajjiżna. L-anzjan iddaħħal l-isptar Mater Dei il-ġimgħa biqtuħ ta' nifs fejn sarlu test għal COVID-19 u riżulta fil-pożittiv. Il-kundizzjoni tal-anzjan li kien ibati b'kundizzjonijiet oħra tas-saħħa u baqgħet sejra lura tul il-lejl u miet fl-isptar Mater Dei is-sibt filgħodu. U kien diġà ibati b'kundizzjonijiet mediċi oħra li poġġuh vulnerabilta barra l-età li kellu u sfortunatament despite li provajna nagħmlu mill-aħjar li nistgħu fl-isptar għal dan il-pazjent ħallina għodu illum il-ġurnata. Ġismond Mikallef, id-Deputy Charge Nurse taċ-ċentru tas-saħħa Traħal Ġdid, kien fl-ambulanza li ħadet lill-anzjan lejn l-isptar Mater Dei. Qal li ma jixtieqx jagħmel aktar vjaġġi ta' swiet il-qalb bħal dawn u jingħaqad mal-appelli ta' bosta biex l-anzjani jibqgħu f'darhom. Qed naħdmu bla qiegħda ħalli nevitaw dat-tip ta' mwiet illi qed iweġġaw lill-familji Maltin u Għawċin u r-riżultati riduhom pożittivi kemm jista' jkun. B'żewġ każi ta' qablu it-tielet vittma li tilef il-ġlieda kontra l-COVID-19 f'pajjiżna huwa anzjan b'kundizzjonijiet oħra mediċi. Għaldastant l-appell biex jiġu segwiti l-pariri tal-awtoritajiet tas-saħħa ħalli jiġu protetti l-anzjani u l-persuni vulnerabbli fis-soċjetà. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.